illi llum is-somma hija l-ikbar somma li qatt imġabret f'dan ix-xahar f'nofs is-sena li ma kienx sena elettorali. U allura hekk nixtieq inħabbar illi l-ġabra tal-lum hija 721,318. Grazzi lil kulħadd. Grazzi lilkom. Din kienet is-somma sabiħa li nġabret minant il-poplu waqt il-maratona ġbir ta' fondi li saret il-ħadd mill-Partit Laburista kif imħabbra mill-kap eżekuttiv Leonard McKay li tena wkoll li dan kien rekord tal dan iż-żmien tas-sena fejn m'hemmx elezzjonijiet fil-qrib. Il-maratona kienet qed tfakkar ukoll it-30 anniversarju miftuħ taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun fl-1995. Ix-xandira diretta fuq l-Istazzjon 1 bdiet b'intervista mal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela fejn tkellem fit-tul dwar il-ħidma li qed iwettaq il-Gvern f'bosta oqsma differenti, fosthom fejn jidħlu l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema, l-ambjent u anke l-għajnuna lill-familji u l-pensjonanti. Matul il-jum il-pubbliku kien ukoll mistieden għal Open Day fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn kienu aċċessibbli l-uffiċċini minn fejn titfassal il-politika tal-Partit Laburista, inklużi dawk personali tal-mexxej Laburista u ż-żewġ deputati mexxejja u l-Kamra fejn jiltaqgħu regolarment il-Grupp Parlamentari u l-Eżekuttiv Nazzjonali. Daw kollha li marru għall-Open Day ukoll kellhom iċ-ċans ikunu tal-ewwel li jaraw dokumentarju storiku speċjali fuq kitba ta' Mark Farrugia dwar it-30 anniversarju tal-Kwartieri Laburista e kif waħda mis-swali inbidlet f'ċinema. Dan l-istess dokumentarju issa se jkun qed jixxandar fuq l-Istazzjon 1 nhar il-Ħadd li ġej fid-9:45 filgħaxija. Fit-tmiem il-maratona l-Ħadd il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela fil-preżenza wkoll tal-ogħla uffiċjali tal-partit irringrazzja lil kull min kontribwixxa għal din is-somma li se tkun qed tgħin il-Partit Laburista jkompli jsaħħaħ u jwettaq il-ġid tal-pajjiżna. Li għadda qabelien Alex il-President ukoll ta' ringrazzjament u gratitudni lejn il-kumitati lokali, l-attivisti tal-partit, il-ħaddiema kollha tal-partit. Grazzi kbira wkoll lil Leonid għax naf kemm ħadem biex din il-maratona kienet suċċess. Fl-istess jum anke l-Partit Nazzjonalista organizza maratona ġbir ta' fondi bl-ammont sħiħ ikun ta' 329,882 euro. Minn dawn jirriżulta li iżjed minn 127,000 euro jew kważi in-nofs inġabru mill-ex kap Adrian Delia u deputat Awċi Alex Borg li wkoll jagħmel parti mill-istess fazzjoni. Ħodu dejf ħalli ma nitilfu xejn. Importanti.